Grupp ta' 11 persuna, 7 irġiel u 4 nisa li l-età tagħhom tvarja minn 17 sa 44 sena huwa l-ewwel grupp ta' persuni b'diżabilità li temmew b'suċċess programm ta' taħriġ offrut mis-servizz Way to Work fih dan l-Aġenzija Support. Wara s-suċċess ta' dan l-ewwel grupp, l-Aġenzija Support ħabbret ukoll li l-programm Way to Work se jkun qed jiġi offrut f'Għawdex għal persuni b'diżabilità Awċin. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli li qasmet iċ-ċertifikati lil partiċipanti fakret li dinja wed elettorali u tappa oħra fil-mixja ta' persuni b'diżabilità lejn titjib fil-kwalità ta' ħajjithom. Dan għaliex programm bħal dan iqarribhom aktar lejn id-dinja tax-xogħol. Hija qalet li s-servizz Way to Work huwa bisħol f'katina ta' servizzi u inizjattivi li ħall-Gvern u li se jkompli jieħu biex jassigura li jiġi implementat il-prinċipju li kulħadd irrilevanti mill-abilità tiegħu għandu dritt għax-xogħol. Mhux hekk biss, il-persuni b'diżabilità għandhom ukoll kontribut ewlieni fil-ħolqien tal-ġid fil-pajjiż. Persuni b'diżabilità għandhom kontribut importanti x'jagħtu fl-ekonomija ta' pajjiżna u rridu naraw li aktar persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna saħaq fuq l-importanza ta' taħriġ bħal dan għaliex ikompli jsaħħaħ l-abiltajiet ta' persuni b'diżabilità u jwassalhom biex ikunu aktar indipendenti. Dan il-programm Way to Work ħares biex itejjeb il-ħiliet tal-persuni żabilta fejn jidħol l-impjieg. U aħna nixtiequ ovvjament nawguraw li daw il-persuni li jagħmlu dan il-kors biex fl-aħħar mill-aħħar jidħlu fid-dinja tax-xogħol u jiksbu l-fiduċja tal-employers. Cheyenne Borch, waħda mill-parteċipanti ta' Way to Work illi temmet b'suċċess it-taħriġ tagħha, għaddiet messaġġ ta' inkoraġġiment lil oħrajn biex jidħlu għal din l-esperjenza li twassalhom għal aktar opportunitajiet. Il-Way to Work huwa esperjenza sabiħa u nagħmel kuraġġ il ħadd tiegħu biex jiġi hawnhekk. Hija qalet li b'din l-esperjenza saħħet l-abiltajiet tagħha, speċjalment permezz ta' sessjonijiet prattiċi u żjarat fuq postijiet differenti fuq il-post tax-xogħol.